Beş mi var bunun? Sen de berat ama bir kollardan. Mela, ne ringraziavo il Dan, il Fufu, un Muhanai Chain, che da tua volta ho detto da in nemosi infettati. Talmu, idioti, talmu, ti provavo da me da ogni telefonata e non è ne tracciavo. U ti giusti tolbu una scusa, jekk inkaxkru kom il-qorti, qed inwissukom f'kull programm. Min m'għandu x'jagħmel hemm. Kemm tridu stazzjonijiet oħra qalbu hemm. Ma li jiċċemplu biex tippruvaw ittelfu l-kelma tal-verità minn ċwieġ bħal dal-ħanżir li għadu kif ċempel, allura mhuwiex sewwa għax il-kumplament tal-poplu għall-aħħar intom stess tafu l-ittri li rċevejna u l-SMS u ġi diskuss fl-awtorità tal-ċandin. Ħadd mhux se jwaqqaf il-libertà tal-espressjoni. Ċertament mhux nemus infettat bħal dan li għadu kif ċempel. Telefonat oħra, il-lejl it-tajjeb. Hello. Qed nisimgħu. Sorema Petrina kjoġbor? Għadek tajdilhom maqjin. Ejj, ktar dan maqmuntun ieħor illi għadu kif ċempel. Taħsbux li ħaddikom xi aġġettivi illi tieħdu pjaċir bihom għax ma jiġirbulkom. Tidu intom parti minn da ċirku żgħir ta' nemus infettat li qed tippruvaw timminaw dal-programm. M'għandkomx idea kemm intom stess entu biex dan il-programm sar il-programm tal-Maltin u l-Awċin kollha. Din hija realtà. Issa ħanamluha ċara. Mill-programm illi jmiss mhux mill-lejla għax nipprova noħroġ tarġiel. Il-ħnieżer li ċemplu għal dan, aħna inxandru il-numri tal-telefon tagħhom. Patti chiari amicizja lunga, alright? Patti chiari amicizja lunga minn fuq dal-programm waqt li nkun qiegħed. Inxandru il-numru telefoniku li minnu tkun ġejja t-telefonata. U ngħaddu l-każ f'idejn l-awtoritajiet kompetenti. Ikbru u kun iseri. Mela, naddu isjed għal telefon.